Komposizjoni tal-kampjonat berba ta' xil-tim kif tara? Din hija xi ħaġa li l tkellmu diġà bejnietom u dal-moment mhuwiex il-kompetu tiegħi li nitkellem minn qabel dwar deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu bħalissa. Aħna fil-fatt ħanku qegħdin norganizzaw laqgħa konsultazzjoni bejn stakeholders dal-waqt biex nisimaw dak li għandhom xiejdu stakeholders differenti. Hemm żewġ in taħsib. li berba il- il-premier ikun iktar inklusiv, hemm min l-oħra li bir-requirements tal-liċenzjar kif qed jiġu imposti mill-MFA u mill-UEFA m'għandekx hija diffiċli ħafna li minn żmien għalieħor issib erba' tim li jkunu qegħdin f'dak ir-requirement kemm tal-licenzjar kif ukoll kompetittiv. Jien nara r-relevanza fit-tnell li huma lum il-ġurnata sirt napprezza ukoll il-fatti ftit iktar loġistiċi tagħha l-affari żgur ma jistax jikber iktar minn 14 li wieħed irid jħares huwa hemmhekk hemm id-dibattitu li qed tittieħed deċiżjoni jekk ikunux 14 jew inkella xilti.